L-ex Ministru Laburista Chris Cardona mhux jeskludi li bħal Joseph Muscat jirritorna fil-politika, dan wara li fl-aħħar jiem rajna wkoll ir-ritorn ta' Rossien Cutajar fil-Labor. Mat-Times Chris Cardona konferma li għadu membru tal-Partit Laburista u li mhux jeskludi li jidħol lura fix-xena. Meta mistoqsi jekk xi ħadd fil-Labor marx fuqu biex jikkunsidra r-ritorn tiegħu, Chris Cardona ma ċaħax għal biss li dawn id-diskussjonijiet jinżammu f'konfidenzjalità. Cardona kien ikkuntattjat wara l-Prim Ministru Robert Abela qal b'mod ċar illi lest li jikkunsidra r-ritorn ta' Justin Caruana u Rossien Cutajar fil-Partit Laburista, bit-tnejn li huma kienu ġew eletti fil-Parlament fi żmien Joseph Muscat u t-tnejn li huma kellhom jirreżenjaw mill-kariga tagħhom wara li kienu involuti f'żewġ kontroversi separati. Malli ħarġet l-aħbar dwar Chris Cardona anke l-Ministru Clayton Bartolo wera biċ-ċar li l-bib huwa miftuħ għalih għalkemm għal-bidu ma xtaqx jitkellem dwar l-ex Ministru Laburista. Skomdu ġifieri twieġeb fuq Chris Cardona? Skomdu assolutament le. Wieħed jiddiskuti u jara x'ikun l-eżitu iżjed il-qoddim. L-ex Ministru Chris Cardona kien ġie elett l-ewwel darba fil-Parlament wara l-elezzjoni tal-1996 u kien laħaq deputat mexxej tal-Partit Laburista fl-2016. Huwa kellu jirreżenja minn Ministru kif ukoll deputat mexxej wara li jismu kien implikat fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, xi ħaġa li hu dejjem ċaħat. Chris Cardona kien fil-fatt issemma mill-middleman Melvin Teuma meta kien qal li l-ex Ministru Laburista kien għadda flusa biex tinqatel Daphne Caruana Galizia. Cardona min-naħa tiegħu kien irribatta b'saħħa dawn l-allegazzjonijiet.